L-imħallef Edwina Grima wissiet lill avukati fil-każ ta' Jorgen Fenech li jinsab akkużat bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia biex ma jippubblikawx jew jaqsmu mal-midja jew partijiet terzi dokumenti mill-każ. F'dikriet ġdid li ħarġet l-imħallef iċċarat li d-deċiżjoni li tat fid-29 ta' Novembru tal-2021 li fiha projbixxiet il-pubblikazzjoni jew it-tixrid ta' dokumenti dwar il-każ għadha fis-seħħ. Dan id-dikriet ġdid inħareġ ftit sigħat wara li xi mezzi tal-midja qalu li b'mod li jiżgwida l-qarreja li l-imħallef kienet qalet li mhux ipprojbit li l-messaġġi mill-WhatsApp ta' Fenech jiġu pubblikati. L-imħallef għamlet ċara li l-ebda dokument fil-każ ħlief jekk ikun ippreżentat fil-miftuħ quddiem il-qorti ma jista' jiġi pubblikat fil-midja, inkluż fuq il-midja soċjali ħlief jekk ikun hemm permess speċjali. Hija saħqet li l-ordni tagħha tott ukoll għall-avukati kollha involuti fil-każ. Ftit ta' xhur ilu Marca Milleri ppubblika mijiet ta' messaġġi privati li Jorgen Fenech kien bagħat fuq WhatsApp u l-imħallef Grima ordnat lill pulizija biex jieħdu passi kriminali kontrih minħabba disprezz lejn il-qorti. Aktar tard ġie svelat li l-eks deputat tal-establishment tal-Partit Nazzjonalista Jason Azzopardi ipprova jirrikatta lill-ġurnalist Sejfer Balzan b'messaġġi mill-mowbajl ta' Fenech. Bħala avukat, Jason Azzopardi jirrappreżenta lill-familja Caruana Galizia bħala parte ċivile fil-każ kontra Jorgen Fenech u b'hekk għandu aċċess għad-dokumenti u l-provi kollha.